Poġġi. Għaw xaħat talik. Għalija? Ħabiba antika tijak għartli. Trida titħol? Jien m'għandix bib. Nejdilla ma tritara l-ħat? Iva. Stenna. Għatlek minni? Le. Għajdera titħol. Dak is-sigarett. Ines. Ent li kont tajjartni jux. Bżax, ma ġara xejn. Kon nilħaq immut, jitfnuni, unser il-mit kieku. Ma konċ naf fej stajt insibek. U issa sir taf. Min qallek? Xaħat qabżitlu kelma. L-istess xaħat li jina staqsejtu bosta drabi pero qatt ma qalli. U issa qabżitlu kelma. Xi trid? Ġejt narak, forsi nista' nnejnek f'xi ħaġa. Int blima mod. Ma nafx. Ma tafx u tittejni. Mid-dera tpejjeb ħafna inti. Huma se joqtluni. X'importa? X'qeda nagħmel ħajja fid-dinja jien. Kultant il-mewt ħnina u min jitwilet taħt stilla sewda aħjar il-mewt għalih. U jien taħt stilla sewda twelidt. Għax jien wilt id-dnub. Id-dnub. Illum saret ħaġa normali, imma dak iż-żmien kien dnub. Mhux vera. Għaliex issaqsi lili? Għax int taf. Ejja. Bdejna ninżaw il-maskri issa. Ngħiduha. M'hemmx aktar ħtieġa li neħbew warajhom xi tajt Ines. Xejnux. Ħtieġa waħdem. Biex għall-inqas ma naraw xi tikmix li jorina kemm għadda żmien. Kif għaddew is-snin. Kif intelena. Jekk ngħidlek li ninsab tajba nkun qed nikdeb. Jiena żewwiġt raġel sinjur ħafna. Min għalija biex inżomm it-tradizzjoni tal-familja nobbli li ġejt minnha. U żewwiġt f'mument ta' rabbja u wejra. U anke mibeda. Però għexna snin twal flimkien. Hawnijat? Ġi? Le, miet ftit ta' snin ilu. Kien raġel iħobbni ħafna. U jien minn naħa tiegħi tallimt inġiblu rispett, però ma kontx inħobbu. Inti Ines, kif tinsabaw? Storja twila. Traġika. Marġibu lura dak iż-żmien. Il-palazz li kellek li Xandra sar minnu. Ftit wara li miet ir-raġel, iddeċidejt li nbeħ kollox. U bdejt bin-negozju. Wara ftit mort għamilt btala twila biex ħażin u meta ġejt lura komplejt inbeħ l-affarijiet li kienet baqa'. U issa insabaw. Għal kollox? Nispera. Xejn. Ftit wara kien telaq lejn l-Amerika. Jiġri mingħajr tal-oħra.
u jberbaq flusu fil-ħala. Destin. Forsi kieku ħallejtu miegħi kien ikun mod ieħor. Jista' jkun. Inti ħaġġilt, battu tlaqt. Għajnejk dejt inħossom jisom stalletti jinfduli l-qalbi. Ma kellix triq oħra. Battu tlaqta fuq senduqi. U ġejt hawn Malta. U għal darbohra xortija bes itlef fuċċi. Laqqatni ma dak il-ħmiċ. Min? Tasek, m'għandek ebda trid tkun taf. Le, m'għandi ebda dritt inkun naf, però nixtieq inkun naf. Dakinhar non jaraftek. L-istess jien. Nafek iżar. Vera akbar minni ma kont iżar. U inti kont għadek ftit ta' xbejba. L-aqwa żmien taż-żożija tiegħek. Blanzun. Blanzun li qatt ma nata ċans jiftaħ fi fjura sabiħa. Konsert nobodok. Ma min jaf xok ħadda kien li qbatna fl-imkien fil-fatt. L-akbar xok ta' ħajti. Dak il-ħin xtaqt l-art infetaħ u tiblani. Ħassejtni nistħim minn flokkom. Imma ma rridx niftakar. Kienu li waqqani. Jiena provajt inżomm soda, għalija kien dnub. L-Hector kont inqisu bħala ħija. Immu u ma qatax qalbu. Baqa sakemm waqqani. Konna d-nasar. Imħabba bis-serqa. Ma mhux jisbaħ.